L-ewwel edizzjoni tal-Mument wara t-telfa elettorali kkonfermat kemm Alex Borch m'għandux għażla oħra li jċedi għal pressjoni tal-fazzjoni estremista. L-editorjal tal-Mument jibda bit-titlu Eċċessi li qabżu kull preċedent ieħor. F'dan l-editorjal qed jiġi allegat li kien hemm xiri ta' voti b'kull mod u kull metodu immaġinabbli ta' kollox u lil kulħadd. Allegazzjonijiet simili għal dawk li jħobbu jagħmlu l-partiti tal-lemin estrem meta ma jġibux mandat popolari. Tal-Mument iridu li jsir rendikont ta' dan is-suppost skandlu moqżies ħalli tkun infurmata l-komunità internazzjonali. Sorsi informati sostnew li dan l-eżerċizzju ta' avvintar diġà beda u se jkun David Casa l-Perċimes li se jmur fil-Parlament Ewropew jitlob investigazzjoni internazzjonali tal-elezzjoni bilan finali jkun li jxekkel il-gvern ta' Dr. Roberta Bella fin-negozjar għal fondi Ewropej. Fil-fatt l-editorjali semmi l-eżempju tal-Ungerija fi żmien Orban. Blajnuna ta' Peter Aġus, David Casa mistenni jmur jattakka l-mod kif ivvota l-elettorat ta' pajjiżna. Tant li l-editorjal tal-Mument isostni li l-gvern ma jistax joħodha bi kbira jekk ismu dak li qed iwettaq jixxandar ma' kullimkien. F'artiklu tal-eks editur tan-Nazzjon fl-istess ġurnal kien allegat li kien hemm kampanja ta' tixħim matul il-kampanja elettorali u sar tixrid massiv ta' flus pubbliċi permezz ta' grants, skemi, benefiċċji u one-off payments. Allega wkoll li sar reklutaġġ massiġġ fis-servizz pubbliku. Li ma qalx l-eks editur tan-Nazzjon kien li meta kien jieħu ħsieb il-midja nazzjonalista ma kienx jirrapport tal-aġir ta' gvernijiet nazzjonalisti waqt kampanji elettorali. Wara kull elezzjoni li rebaħ il-Partit Nazzjonalista, pajjiżna tpoġġa fil-proċedura ta' deficit eċċessiv. B'kontrast issa wara elezzjoni pajjiżna tneħħa minn din il-proċedura. Fuq ix-Shift News għamel l-istess argument Paul Bonello, sostna li issa li l-elezzjoni għaddiet, il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista m'għadux rilevanti. U issa dawk il-wedi servew l-iskop tagħhom. Issa Alex Borch irid idur għall-attakki kif suppost skandli, abbużi u falliment tal-governanza. Fil-ġimgħat li ġejjin, mistenni li jirrankaw l-attakki fuq il-gvern u l-membri tal-kabinett, speċjalment fil-kamp internazzjonali. Dan anke b'reazzjoni għal ċertifikati pożittivi li qed jirċievi gvern ġdid Laburista.